Ħemda assoluta minn Dar Lourdes li tinsab fil-qalba ta' skandlu ieħor f'inqas minn 4 snin. Minkejja li l-każ jinsab fuq fom kulħadd, Dar Lourdes għażlet li żomm sekta dwar l-allegat abbuż fuq persuna minorenni. Tant li min imexxi d-dar li tinsab f'Għajnsielem qed jirrifjutaw li jkellmu lill-mezzi tax-xandir. Hello? Hello, nista' nkellem il-madre, please? Min inti? Ramona Attard. Ma nista' nikkommentaw iżjed daqshekk, grazzi. Jiena saqsejtek ma nistax nkellem L-allegat każ seħħ 5 snin ilu bis-soru Dumnikana tiġi interrogata mill-pulizija il-ġimgħa li għaddiet. Għalkemm inħelset il-pulizija għadet tinvestiga l-każ filwaqt li s-soru qiegħda Malta għand il-Madra Ġenerali. Fil-jiem li ġejjin il-vittma ser tkun qed tixhed quddiem maġistrat mara. Dan mhuwiex każ uniku li allegatament seħħ f'Dar Lourdes. Fuq perjodu ta' 16-il sena seħħew 85 każ ta' abbuż sesswali. Vittma li tkellem ma' dan l-istazzjon qal li s-sorijiet kienu jkaxkruhom minn xarhom tul il-kuritur, jħarquhom bil-ħadida tal-mogħdija u saħansitra iġelhom jieklu li kelli jkunu neħħew.